Mhuwiex minnu li ma jistgħux ikomplu id-diskussjonijiet bejn l-Mcast u l-MUT. Sostna dan il-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-Mcast, Dr. Silvio De Bono. Dan b'reazzjoni għal sqarrija li għamlet l-Union tal-Għalliema li d-diskussjonijiet bejn il-Bord tal-Gvernaturi tal-Mcast u l-MUT ma jistgħux ikomplu minħabba l-mandat t-inibizzjoni. De Bono sostna li minn l-ebda provvediment legali li jippreklludi milli ż-żewġ partijiet ikomplu jitkellmu waqt li hemm xi forma ta' mandat. Il-mandat huwa mandat proviżorju u għal daqstant ma jippreklludi lil l-ebda parti l-għalinna u laqqas il-MUT milli nkomplu għaddejjin bid-diskussjonijiet. Jiġifieri aħna għalhekk qegħdin intennu l-appell kollu tagħna biex inkomplu niltaqgħu biex insibu soluzzjoni. Dr. De Bono tenna li huwa għalhekk li l-Mcast hija disponibbli li tkompli bid-diskussjonijiet għall-ġid tal-partijiet kollha. Huwa spjega li t-talob biex jissuktaw il-negozjati ma saritx biss mill-bord tal-Gvernaturi iżda anke mid-Direttur għar-Relazzjonijiet Industrijali. L-Mcast appellat biex għallaqta konċiljazzjoni skedata l-nhar it-tnejn li ġej bejn id-Direttur tal-Relazzjonijiet Industrijali, l-Mcast u l-MUT ikun hemm il-preżenza tal-istess Union. Huwa spjega li minkejja li l-Mcast qed toffri kundizzjonijiet tajbin ħafna l-għalliema, l-MUT xorta qed tara lok ta' pakkett finanzjarju aħjar. Indubjament il-pagi huma l-iktar ħaġa kritika, però aħna nifhmu li mal-paga għandek dmirijiet u responsabilitajiet. Jiġifieri aħna m'aħniex qegħdin niddejqu li niddiskutu l-pakkett finanzjarju u wieħed il-pakkett finanzjarju għandu jaqpa' jiġi diskuss. Nixtieq li tista' wieħed jista' joffri iktar minn dak li qed titlob il-Union, però wieħed irid jifhem ukoll f'parametri nazzjonali. Dr. De Bono temm jgħid il-kundizzjonijiet offruti mill-Mcast u dawk proposti mill-MUT huma simili ħafna. Proposti li għamilna aħna huma viċin ħafna ta' dak li qed titlob l-MUT. Sfortunatament din l-aħħar proposta l-MUT għadha ma ħadetix. Għaliex kif tista' tifhem, aħna ħerqana li nippreżentawha, ħerqana li nippreżentawha kemm għall-ġid tal-lecturers kif ukoll għall-ġid tal-istudenti, però biex inkunu nistgħu nippreżentaw din il-proposta, tifhem illi l-MUT iridu jirtiraw id-direttivi tagħha.